Il-Partit Soċjalista Ewropew laqqa f'Malta n-netwerk tiegħu dwar l-immigrazzjoni. Tul il-jum tal-erba' delegati minn pajjiżi differenti ddiskutew fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-isfidi marbuta ma' dan is-settur, b'enfasi partikolari fuq it-tfal li jgħaddu minn din ir-realtà diffiċli. Intqal kif Malta bħal pajjiżi oħra fil-fruntiera dejjem tkun fiċ-ċentru tal-aħbarijiet u kien għalhekk li nħasset il-ħtieġa li din il-laqgħa ssir proprju f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Battista spjega kif din il-laqgħa hija sinjal ieħor ta' apprezzament lejn il-politika tal-Partit Laburista u l-Gvern Malti fis-settur. Huwa sinjal ta' apprezzament, sinjal ta' fiduċja fil-Partit Laburista u fil-Gvern Malti illi wara biċ-ċar fl-aħħar snin diversi drabi illi ħareġ b'soluzzjonijiet ma kienx biss jattendi għal laqgħat u jilmenta imma diversi drabi l-Prim Ministru Joseph Muscat ħareġ b'soluzzjonijiet illi mbagħad l-Unjoni Ewropea imxiet bihom. Għadna ma wasalniex u għalhekk diskussjonijiet illi jsiru hawnhekk ġewwa Malta. Tul il-laqgħa li fiha sehem ukoll is-Sindku ta' Witilajn Mario Kallejja intbagħat il-messaġġ li fil-waqt li Malta qatt ma skartat l-obbligi tagħha, l-Unjoni Ewropea għandha tifhem li ma jistgħux ikunu ftit il-pajjiżi li jkunu parti mis-soluzzjoni. Battista temm jgħid li triq il quddiem tiqpa li l-Partit Laburista jieqpa sieħeb importanti mal-mejda ta' diskussjonijiet. Fi kwistjoni tant sensittiva u importanti għal pajjiżna ma tistax tiżola lilek innifsek u allura n-nies jippretendu iċ-ċittadini Maltin u Għawċin illi l-Partit Laburista u l-Gvern Malti jkunu fuq quddiem nett biex jiġġieldu din il-kawża. U għalhekk huwa sinifikanti l-fatt illi s-Soċjalisti Ewropej għażlu propju l-Malta biex niddiskutu dan l-isfidi. Issa naraw illi minn diskussjonijiet ridu ngħaddu għal fatti u dak illi nkunu qed nenfasizzaw illum fl-laqgħat bħal dawn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.